Villa Terba ħbib tiegħi u qabel ma nibda nitkellem dwar il-logħba bejn Empoli u Juventus kif qalu video blogs oħra, YouTubers l-oħra ta' timiet oħra, irridu ma rridux l-ħsieb tagħna jmur lejn dawk in-nies kollha u anke il-vittmi ta' Emilia Romagna illi kif tistgħu taraw fuq it-televiżjoni Taljana hemm xena kaotika li xbah iktar gwerra minħabba il-maltem qawwi li jagħmel fl-aħħar ġranet li saħansitra fil-grounds Taljani f'dan il-weekend li għadu kemm għadda għamlu minuta silenzju għalihom. Jalla il-bambini żomm idejn fuqhom u jirritornaw għall-ħajja normali tagħhom kemm jista' jkun malajr. Nitkellmu fuq nies li jerqu u nitkellmu fuq timijiet li jerqu. U sfortunatament it-tim tiegħi kompla jħaffer il-qiegħ li jinsab fih. Ġol Castellani Empoli 4 Juventus 1. Iva sew qegħdin tisimgħu Juventus illi wara 24 sena tilfu fi Stadio Castellani, ma dakinhar qas tilfu b'riżultat naqra iktar rispettabbli ta' web xejn. Imma llum kien hemm umiljazzjoni u diżastru mill-bidu tista' tgħid sal-aħħar. Tgħidu li veru l-logħba ġiet nofsija wara ħarġet il-penalità ta' xar punti li ta' min jgħid jiena se nitkellem iktar fid-dettall dwar din il-penalità video blog separat biex ma tmorrux taħsbu li jien qed naħrab minn xi ħaġa li tikkonċerna t-tim favorit tiegħi. U meta niġi għal din logħba issa huwa minnu li r-riżultat huwa tali, però ngħid għalija kieku jien qiegħed fiż-żagun tal-plejers naħseb dal ħafna matematika nżidu nnaqsu xi ftit jew taffettwa psikoloġikament. Ma jfissirx li s-saħħa tal-Juventus kif ħa nispjegah hija daqshekk sfortunatament deboli l-viri għax hija ċara imma dak huma l-fatti. Il-logħba tista' tgħid Juventus sa kemm qalgħu l-ewwel gowl kellhom il-kontroll tal-logħba f'idejhom, kienu sfortunati li ballun ta' Milik marmal minn Duda, mbagħad kien hemm gowl mħassar għal fawl fuq il-goalkeeper tal-Empoli Vicario. Minn hemm l-hemm Milik għamel żball kardinali fil-kaxxa tal-Juventus biex bekk irregala penalti lill-avversarji Toskani. It-tieni gowl tal-Empoli ġie minn żball difensiv kolossali li raqdu. It-tielet wieħed żball faħxi ta' Alexandro u raba' gowl ġie minn żball faħxi ta' Moise Kean. Issa jiena m'iniex bniedem li għalkemm jien kont favur li jkun hemm Allegri fit-tim Juventus imexxi, m'iniex favur li jibqa' jmexxihom. Imma ma nimmaġinax li Allegri mar jgħid lis-Sur Moise Kean li xeba jagħmel barumbati. L-Alexandro li ma nafx kif ġeddulu l-kuntratt għax għallu hemm klawsola fil-kuntratt jew li jġedded għal sena oħra. U Milik illi min janna Allaw li sparixxa ma sibx qallhom isma' labu hekk. Ma nafx. Dik jien kont flok il-President tal-Juventus jew fil-bord tad-diretturi għall-logħba tal-lum bil-primavera kont ninseb. Ngħidha straight and plain, il-kampjonat huwa tad-daħ u nkompli nġibu tad-daħ u ħalli noqogħdu nitqu u ngħaddu żmien hekk. Rigward Paġelle mhux ħanati Paġelle, ħlief nista' ngħid li l-goalkeeper Szczesny, Rabiot u kif ukoll Chiesa intihom 6 jew 6.5 ta' min jgħid li Chiesa skurja l-gowl tal-bandiera l-Juventus kien gowl sabiħ ħafna u nittama li dan il-gowl forsi jgħinu xi ftit itejjeb il-prestazzjonijiet tiegħu. Meqbija il-komplement tal-plejers nista' nibda niġbed minn 5 u nispiċċa saħansitra fit-3 għax għandek l-Alexandro
inti tlieta fil-beraħ, ġifieri, u l-oħrajn jgħodu jvarjaw b'4 u 5. Issa, wara din l-logħba baqa' ġiex logħbiet ħomma l-Milan away mal-Udinese, mhux logħbiet faċli. Juventus prattikament il-lejla wara l-penalità remew ftit ċansijiet li jistgħu jikkwalifikaw għaċ-Champions League għalkemm il-matematika għadha tippermetti, imma jiena kif dejjem kont nisħaq lanqas jekk il-matematika tippermetti imma l-UEFA ħażhomna issa mbagħad dik nitkellem fuqha separatament. Sfortunatament ġara illi dak li bżajt ħafna minnu illi wara s-lugħa tas-Sevilla Juventus se jkrollaw. Baqa' ġiex logħbiet u mbagħad noqogħdu naqkwieti. Għax onestament l-ewwel wieħed jiena ma niflaħx iktar nara dan l-istaġun diżastruż. Speċjalment il-lejla li taq l-erba' mal-Empoli. Fl-imlejl kif kull Juventi naħseb jiftakar ġifieri ta' ċertu età kien lejl maġiku bħallhom 27 sena meta sirna l-aħħar darba Champions tal-Ewropa darba aħna fl-Istadju Olimpiku ta' Roma kontra Ajax. Ma dak huwa passat, ġara wara kulħadd jaf ma nix fejn nkompli nellabora f'dan il-programm. Il-logħba li missija kontra l-Milan issa tintlab fl-Allianz Stadium li hija l-aħħar logħba tal-istaġun fil-ground tagħna nhar il-Ħadd fit-8 esquarta filgħaxija, skużawni fid-9 esquarta filgħaxija. Jiena ma tantx għandi xi nżid, nittama li xi ħadd jum il-coaching staff jum mill-bord amministrattiv jiskuża ruħu magħna l-partitari, speċjalment wara l-lejla, għax taqla 5 ma' Napoli f'Jannar u taqla 4 mal-lejla. Ma nasibx huma riżultati sbieħ bit-telfa tal-lejla Juventus semma u strisċa ta' 3 rebħiet pożittivi ta' 3 rebħiet konsekuttivi huma pożittivi wara kollox ukoll li dejjem tirbaħ imma l-lejla ma ġarax hekk. Forsa Juve xorta neqpa' ngħidha u fejn hu alla fine. Żminijiet aħjar nittamaw li ma jdumux ma jaslu. Saħħiet ħbieb.